Fil-fazzjoni tal-kap nazzjonalista Adrian Dalija hemm rabja kbira għax il-fazzjoni ta' Simon Busuttil qed tkompli timbarazzaħ. Il-Gazzetta kulħadd irrapportat kif dan qiegħed ikompli jżid il-firda fil-Partit Nazzjonalista u Dalija mhuwiex kuntent bl-istrateġija ta' nies bħal Jason Azzoppardi u Carola Aquilina, iżda fl-istess ħin m'għandu l-ebda saħħa jew rieda li jaġixxi kontrihom. Dawn mhux biss qed jimbarazzawh mal-pubbliku iżda wkoll ma' partitari nazzjonalisti li sforzi l-messaġġi mħalta spiċċaw jikkritikaw lill-uffiċjali tal-istess partit. Fost oħrajn dan seħħ fil-każ tan-nomina ta' Helena Dalli għall-Kummissarju Ewropew, fejn spikkaw telefonati fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista minħabba l-pożizzjoni li ħall-partit. Filwaqt li Dalli qal li se jkun qed jappoġġja lil Helena Dalli, oħrajn ħarġu jattakkawha. Il-Gazzetta qalet kif lil Dalli qed jagħmlu wilu diffiċli nies bħal David Casa u Carola Aquilina li njarawha l-kollox u baqgħu jattakkaw lil Helena Dalli bir-riżultat li qasmu wkoll il-ħsieb tal-Partitari Nazzjonalisti. Hemm każi oħra li dejqu tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Bil-kap nazzjonalista jevita għal kollox milli jitkellem fuq ir-rapport tal-Kummissarju għall-Standards ippubblikat nhar il-ġimgħa. Dan anke jekk is-soltu rapport ta' dan il-Kummissarju jingħata importanza minn xi ħadd bħal Adrian Dalija li wara kollox hu nnifsu ssuġġerixxa lil persuna f'din il-kariga. Il-Kummissarju George Hisler innota kemm kienu bla bażi l-akkużi ta' Jason Azzoppardi li żdiedu s-salarji tal-Ministri u s-Segretarji Parlamentari. Dwar dan ir-rapport il-Partit Laburista qal li għandu jaġixxi Adrian Dalija għax inkella se tkompli titnaqqar il-kredibilità tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.